Il-Kunsill tas-Sigurtà fit-Toroq qed jaffaċċja kritika għan-nuqqas ta' ħidma min-naħa tiegħu minn mindu ħatar chairman ġdid 5 xhur ilu. Iċ-chairperson il-ġdida tal-Kunsill, Therese Bajada, inħatret f'Novembru, iżda l-Kunsill għadu jrid jagħmel laqgħa taħt it-tmexxija tagħha. Huwa mifhum li qabel il-ħatra ta' Bajada, il-Kunsill kien jiltaqa' darba kull xahrejn. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Responsabbli mill-Assigurazzjoni, Adrian Gallia, stqar mat-Times illi minn barra l-verifiki fit-toroq jidher li s-sigurtà mhix tingħata priorità mill-Gvern u sostna li dan l-aħħar qed jiġu osservati anqas kontrolli fit-toroq tagħna. Gallia qal li l-bidliet fil-pożizzjonijiet ministerjali u fit-tmexxija ta' Transport Malta setgħu kienu l-kawża ta' dan id-dewmien. Chris Bonnet inħatar Ministru ta' Trasport minflok Aaron Farrugia f'Jannar li għadda. Xahar wara, Mark Mallia inħatar Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta wara Jonathan Borge. L-Insurance Association esprimiet frustrazzjoni minħabba nuqqas ta' kontinwità kkawżata minn dawn il-bidliet frekwenti. Sa dan it-tant, il-pjan biex jiġi stabbilit Road Accident Bureau imħabbra b'reazzjoni għażida qawwija li kellna fl-aħħar snin fil-mwiet fit-toroq tagħna għadu pendenti. F'Diċembru li għadda kelliema l-Ministeru ta' Trasport kien qal li twaqqif ta' dan il-buro kien fi stadju delikat sabiex jiġi żgurat li l-proċess tal-investigazzjoni tas-sigurtà ma jikkompromettix l-inkjesti maġisterjali u viċi versa. Il-Ministeru ta' Trasport qal li jeħtieġ li tiġi stabbilita triq legali il-qudiem.